From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emir, billi ħallejt żmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob lill-imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna ddubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, fit-tjiba tiegħek biet minna kull awġ biex inkunu ħilsa fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk bla xkil ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tielet ittra ta' San Ġwann Apostlu. Aziz Gajju, inti qiegħed iġġib ruħek bħala bniedem tal-fidi f'dak li qiegħed tagħmel għal ħutna. Imqar meta jkunu barranin. Huma xedu dwar l-imħabba tiegħek quddiem il-Knisja. Tagħmel sew jekk tieqaf magħhom fil-vjaġġi tagħhom kif jixraq lis-servizz ta' Alla. Għax jekk dawn sifru, dan għamluha l-isem bla ma ħadu xejn mingħand il-pagani. Mela nies bħal dawn aħna fid-dmir li nilqawhom ħalli bekk nissibħu magħhom fil-ħidma għat-tixrid tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali flimkien ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art jkun nislu, nisel it-tajbin jkun imbirek. Flimkien ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ġitu għana jkunu f'daru, għal dejjem tibqa' il-ġustizzja tiegħu, dawl fid-dlam jfeċċa t-tajbin, twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa. Flimkien ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Tajjeb il-bniedem li ħen u jislef li jmexxi ħwejġu bir-reqqa, għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel għal dejjem tibqa' it-tifkira tiegħu. Flimkien ħin il-bniedem li jibża mill-mulej.
Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex jkollkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola lid-dixxipli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Qalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef illi la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafnek, iżda mbagħad bejnu bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla jew issa nħabbel rasi min nies, imma għall-inqas għax din l-armla dejqitni ħanamli ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-ar ħaġa li bniedem tista' tiġrilu fil-ħajja tiegħu ta' kuljum hija li jaqta' qalbu. Li wieħed mhux biss jiġi daru mal-ħajt dawk huma ċirkustanzi li ngħaddu minnhom aħna bħala bnedmin fil-ħajja tagħna. Imma li wieħed jaqta' qalbu, m'hemmx iktar x'tagħmel. Għall-kuntrarju, il-bniedem li jibqa' jippersisti, li jibqa' jitħeġġeġ, li jibqa' jagħmel minn kollox biex jikseb dak li jrid, mhux biss huwa bniedem kuraġġuż, imma huwa bniedem ukoll illi qed jgħix il-ħajja tiegħu fil-milja kollha tagħha. Illum fl-Iskrittura għandna din il-kelma tant sabiħa minn Alla. Alla li ma jaqta' qalbu qatt minna l-bnedmin. Għall-kuntrarju huwa jien u int li ħafna drabi naqtaw qalbna, anki kultant minn Alla l-istess, mill-imbierek stess. Xi fisser dan? Alla dejjem iridilna l-ġid fil-ħajja tagħna. Aħna minn aħna u x'aħna qegħdin f'qiegħ ta' sodda, mimlija mart, mimlija problemi, mimlija diffikultajiet. Alla ma jaqta' qalbu qatt minna. Huwa aħna li ħafna drabi kif diġà qed naqtaw qalbna. Imma llum il-kelma b'mod partikolari il-Vanġelu li għadna kemm qrajna minn San Luqa, Alla qed jgħidilna ċaru tont li għandna nibqgħu nippersistu fil-ħajja tagħna. Ġabilna dan l-eżempju, din il-parabola ta' din l-arbla li kienet tmur għand l-imħallef u saħansitra kienet iddejqu biex jagħmlilha ħaq. U fl-aħħar dan l-imħallef jgħid mhux għax nibża minn Alla, ma biex għall-inqas din l-arbla ma ddejjaqniex iktar, ħa nagħmlilha ħaq. Araw il-persazzjoni sa fejn tasal, sa fejn twassal. U dak li hu importanti fil-ħajja tagħna, anki spiritwali, anki jiġifieri fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, m'għandna naqtaw qalbna qatt. Iva, nitolbuh lil Alla. Jekk hemm bżonn mhux biss kuljum kif huwa dover tagħna bħala nsara li aħna induru lejn Alla fit-talb tagħna li fl-aħħar mill-aħħar dak huwa t-talb li narfu l-preżenza ta' Alla fil-ħajja tagħna.
ma li wkoll fiduċjużi nintelqu fidejh bil-fidi ħalli aħna wkoll ikollna l-paċi tant mixtieqa fil-qalb tagħna. Alla tagħna d-don tal-fidi li qed inġorru f'ġarar tal-fuħħar. Ejjew nitolbu iżomna sħaħ fil-fidi billi ngħidu kattar mulej il-fidi tagħna fik. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Nitolbu għall-imamdin kollha sabiex iħarsu il-fidi, jikbru fiha u jxandruha bil-kelma u bl-eżempju. Nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Nitolbu għal dawk li ma jemnux sabiex l-istil tal-ħajja ta' dawk li jemnu jgħinhom jarfu lil Alla. Nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Nitolbu għal kull min huwa persegwitat minħabba fil-fidi sabiex ikun ħieles li jistqar dak li jemmen fih. Nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Nitolbu għalina l-koll sabiex ngħaddu lill-oħrajn il-fidi li aħna rċivejna. Nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. U Alla missier tas-sema u l-art, inti tridna nintelqu fidejk bil-fiduċja. Ilqana fi ħdanek, żommna maqudin miegħek u tħallina qatt ninfirdu minnek. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħiru l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ħares bislim mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu b'tieba qaddisa il-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli, ferħ kbir infaħruk u intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej,
Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, rat il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini imbirka Ommalla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju issa flimkien ħuti nitolbu it-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lej il-fidi tal-Knisja tiegħek, għad jaslimu l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin.
ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ġesu Kristus nitolbu li nitalbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx kundanna tiegħi. Ħnina tiegħek tuna li ħarsnu fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Irroddulek ħajr Mulej għat-qarbina mqazza li bija saħħaħtna. Bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-Mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta.
Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEP hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEP, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stani napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEP u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEP qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesinna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk illi aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa
imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu ritriu tal-lina li tikun li bħal bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, elisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ. Meta Sidna Marija maret iżżur lill-qariba tagħha, Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija, imbirek inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru mit-tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu, twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna u li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti fis-smewiet, jitqades ismek li saltnatek, ikolli titint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħat jalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazza memnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Henna lina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollokata.
taqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San Ġorġ Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qadissin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla ħeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imazzu Makulat Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Parus Kassissmu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.